Wara biss ġimgħat l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ġabbar xejn inqas minn 90,000 risposta bħala parti mill-eżerċizzju nazzjonali li jinsab għaddej biex l-istess uffiċċju ikollu stampa ċara tal-ħiliet u l-kwalifika fost il-popolazzjoni li taħdem f'pajjiżna. Ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana waqt id-diskussjoni fil-Parlament tal-estimi tal-Ministeru. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika irnexxielu jiġbor xejn anqas minn 90,000 risposta, 90,000 kwistjonarju, illi fihom għandu biżżejjed informazzjoni sabiex ikun jista' jibda jikkumpila l-ħidma tiegħu ħalli mbagħad minn hemmhekk nimxu għat-tieni stadju. Intant fost id-deputati li tkellmu waqt din id-diskussjoni kien hemm Omar Farrugia li jinnota kif suppost fuq is-siġġiet tal-Oppożizzjoni hemm gvern alternattiv iżda l-Oppożizzjoni mi toffri ebda soluzzjonijiet alternattivi. Id-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista jgħid li l-gvern berboq il-flus mill-budget. Jien naħseb illi intom kontu tberbquhom qabel ma jasal il-budget, għax kontu tħallu lil kulħadd niexef minn kull fond ta' investiment. Min-naħa tagħha id-deputat Laburista Cressi Dagalja innotat kif dak li ħabbar il-Ministru Clyde Caruana f'jum il-budget qed tingħata ċertezza u stabilta għall-ekonomija. Pajjiżi fl-Ewropa llum qed jagħmlu dak illi Malta għamlet fil-bidu net ta' sfidi esterni. U r-riżultat ta' deċiżjonijiet differenti waslu sabiex illum għandna l-Ewropa illi qiegħda fit-triq lejn riċessjoni mentri pajjiżna qed ikompli jirreġistra tkabbir ekonomiku. Id-deputat Carmelo Abela fakka li l-budget tas-sena d-dieħla irid jittieħed f'kuntest ta' dak li qed jiġri fix-xena internazzjonali. Dak li qed jiġri madwarna jeffettwa lilna wkoll. U minkejja kollox pajjiżna se jibqa' b'saħħtu u se jibqa' b'saħħtu grazzi għall-intervent li qed jagħmel, anzi interventi li qed jagħmel il-Gvern. Mhux ta' b'xejn allura li nitkellmu fuq ċertezza u stabbiltà għax dak li ksibna fis-snin passati u dak li qed jiġi mbassar għas-snin li ġejjin se nkomplu nibnu pajjiż u poplu b'saħħtu f'ċirkustanzi ta' sfidi kbar.